Kienet gwerra missilta imdemmija u ta' terur. Ħalit bosta mejta waħidhom flajat tal-gwerra u blajbda dinjeta. Din kienet il-gwerra tal-Gallipoli ftit aktar minn 100 sena ilu. Fell-alleati jiġifieri l-Ingliżi, l-Franċiżi u r-Russi iġġieldu kontra l-Imperu Ottoman fl-ewwel gwerra dinjija. Bosta Maltin marru jiġġieldu fil-Gallipoli lu parti mit-Turkija viċin Istanbul. Wieħed mill-Maltin li ġilet f'din il-battalja kien Alfred Gatt li ġilet b'illalima bħala tant li l-militar Ingliż onoraħ b'midalja prezzjuża għall-qlubija tiegħu. Gatt huwa wieħed minn 9 Maltin li ħad din il-midalja tas-salib tal-qlubija. Gatt ingħata din il-midalja wara li tefa' n-nar f'maħżen tal-munizzjon wara li qabad meta ġie bbumbardjat mit-Torok. Aktar tard Alfred Gatt sar brigadier u mexxa l-artillerija rjali ta' Malta fit-tieni gwerra dinjija. Intant aktar minn 100 sena wara fuq il-medja soċjali dar appell mhux tas-soltu. X'imkien f'Malta u mitluf għall-midalja prezzjuża ta' Gatt. Dal-istazzjon tkellem ma' Franġeska Gatt li Alfred jiġi l-buznannu tagħha fejn irrakkuntat x'seta' wassal biex din il-midalja ntilfet. It-tlieta li għadda is-sejjur Koġnuh marru l-mużew biex juru mhux il-medalja biss, imma hemm iktar medalji u fil-fatt il-mużew kienu interessati ħafna. Missieri f'triqtu lejn id-dar skoprejna li waħda minn medalji ntilfet. Kien hemm toqba żgħira fil-basket u naħsbu li naħseb li waqgħet. Franġeska Gatt għalet x'sinjifikat fija din il-medalja. Din il-medalja hija the Military Cross. Il-buznannu tagħu il-buznannu tiegħi fil-1916. Wara il-battalja ta' Gallipoli, ġifieri bħala storja importanti mhux biss għalina bħala familja ma wkoll għal Malta, għax ftit uffiċjali Maltin irċevew din medalja. Kien hawn li appellat fejn wieħed jista' jsib din il-medalja u jekk isibha x'għandu jagħmel. U nixtiequ forsi jkun hemm xi ħadd triqtu l-imsida San Juan u anke l-Belt, jew forsi kollettur. Li xi mod jiġi f'idejh li jistgħu jmorru l-assa biex jingħatu l-medalja l-Pulizija. Ovvjament bla mistoqsijiet xejn, ġifieri qed nagħmlu appell biex forsi xi ħadd fit-triqtu lejn id-dar jew l-uffiċċju jisibuha u jagħtuha lura.